L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali tefa' dubji serji dwar ir-regolarità tal-offerta għat trasferiment tas-sit tal-ITS il-Grupp DB, sejħa li kienet maħruġa minn Projects Malta 5 snin ilu. L-NAO qal li Projects Malta naqset milli tikseb l-awtorizzazzjoni mid-Dipartiment tal-Kuntratti qabel ma ħarġet talba għal proposti f'Novembru tal-2015 għat tfassil il-bini u tħaddim ta' żvilupp għal skop turistiku u ta' divertiment fis-sit li kien okkupat mill-Istitut għall-Istudji Turistiċi. Din l-omissjoni tqajjem dubju dwar regolarità tas-sejħa. Għall-NAO fir-rapport imressaq fil-Parlament l-4 filgħaxija. Ir-rapport innota wkoll il-komponent residenzjali tal-proġett li kien kruċjali biex tiġi żgurata l-vjabilità tiegħu ftit ingħatat importanza fis-sejħa tal-Gvern. Il-Grupp DB kien l-uniku offerent biex jieħu fidejh din l-art li hi art unika fil-qalba ta' San Ġiljan u Pembroke. L-awditur esprima wkoll dubju dwar il-mod kif saru negozjati f'dan id-deal li ħafna sejħulu skandaluż. Dubju anke dwar il-valutazzjoni tal-art għalkemm wara kien tnaqqas il-kobor tal-proġett. Wara l-pressjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-2017, il-Public Accounts Committee kien talab li l-NAO jinvestiga. U issa dan ir-rapport jikkonferma d-dubji kbar li dejjem tqajmu fl-aħħar snin rigward il-mod kif ġiet trasferita din l-art enormi lil privat.